Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħabbar li fil-Baġit ta' Ottubru li ġej il-Gvern se jerġa' jżid il-pensjonijiet li lim il-kumpens għall-għoli tal-ħajja. Dr. Abela ħabbar dan f'diskors f'attività qalb in-nies fil-Belt Valletta, spjega li dan jista' jseħħax l-ekonomija kibret b'6 darbiet kemm ilu jigverna l-Partit Laburista, elenka diversi miżuri li ħal gvern f'dawn l-aħħar snin, fosthom żieda ta' 70 euro fil-ġimgħa fil-pensjonijiet, żieda ta' 590 euro għal kull wilt f'Children's Allowance lil 63,000 tifel u tifla u għajnuna lis soċjetajiet mużikali. Dr. Abela qal li meta għexieren ta' soċjetajiet mużikali kellmu lill-gvern u qalulu li jinsabu f'periklu jiġu żgumbrati b'teddida fuq il-festa Maltija, il-gvern seta' qal li din hija kwistjoni privata u ma jindaħalx fiha. Minflok il-mexxej Laburista qal li l-gvern ħareġ eluf u miljuni ta' euro biex numru ta' gażini tal-banda ġew salvati, inkluż dak tal-banda King Zone fil-Belt Valletta stess. Il-Prim Ministru mexxej Laburista me referenza għal statistika li ħarġet din il-ġimgħa u li qal li turi rekord assolut fin-nefqa soċjali ta' iktar minn 1,004 miljun euro s-sena li għaddiet li marret biex il-gvern estenda s-servizzi tal-IVF biex persuni setgħu jsiru ġenituri, żieda fil-carers grant għajnuna biex il-gvern joħroġ l-10% depożitu lil min jixtieq jixtri proprjetà u sa 10,000 euro f'għajnuna għal min qiegħed f'kera antika. Semma wkoll kif issa dawk il-ġenituri li jaħdmu għal rashom se jgawdu minn mizzija li imħallas għal kull ċiklu ta' trattament tal-IVF blom tkun intitolata għal 60 sija liv u l-partner għal 40 sija oħra li se jkun qed jitħallas bil-livell tal-paga minima nazzjonali. Dan apparti stabilità fil-prezzijiet kollha tal-enerġija, Dr. Abela wiegħed li taħt it-tmexxija tiegħu se jaċċerta li l-prezzijiet tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-petrol, id-diesel u l-gass tal-familji u n-negozji jibqgħu stabbli. Qal li fil-waqt li fl-2013 il-Partit Laburista sa pajjiż b'livell ta' qatt li kien ilaħħaq 8,000 persuna dejn nazzjonali li laħħaq 70% tal-prodott gross domestiku u twissijiet mill-Unjoni Ewropea dwar dan id-dejn, illum Malta għandha sitwazzjoni fejn ħafna nies daħlu fid-dinja tax-xogħol bil-livell ta' nies qiegħda huwa l-inqas fl-istorja. Dr. Abela qal li dan seħħ grazzi għal miżuri bħat tapering tal-benefiċċji u anke childcare mingħajr ħlas. Irrimarka li fil-waqt li l-Gvern f'Malta qed iħabbar miżuri u jgħin lil familji fir-Renju Unit, il-Gvern qed inaqqas il-fondi għal persuni b'diżabilità. Dr. Abela temm jgħid li dan huwa x-xorta ta' investiment li qed jagħmel il-gvern fil-familji, in-negozji u l-pensjonanti u mhux fl-armi, il-bombi u fil-gwerer.